Lizik Hai Aleshin Tali Si Fema Ibnina Merħba għal din iċ-ċelebrazzjoni fil-bidu tal-ġimgħa ġdida. Nafdaw fil-mulej, fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Sant. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Illum il-Knisja qed tagħmel it-tifkira ta' Santa Chiara Verġli li twildet fl-1193 fi żmien ukoll San Franġis t'Assisi u bħalu għażlet il-faqar u l-ispiritwalità tant illi għamlet ukoll ħolqot il-sorjiet klarissi dawk li jkunu dedikati għat-talb u għax-xogħol manwali. Ejjew bl-interċessjoni ta' din qaddisa inqassu is-servizz tagħna fix-xogħol ta' kull wieħed u waħda li għandna biex nagħmluh bil-qalb u b'responsabilità kristjana. U biex tiċċelebraw kif jixraq din il-quddisa nitolbu maħfra taħtijietna. Mulej, int il-kelma tal-ħajja, mulej ħniena. Kristu, int il-ħobs tal-ħajja, Kristu ħniena. Mulej, int l-imħabba u l-ħnina tagħna, mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Il-udisa din nofruha għal Don Luis Bezzina fl-anniversarju tiegħu. Nitolbu. Fil-ħnina tiegħek mulej inti mlejt lil Santa Chiara bimħabba għal faqar. Bit-talb tagħha għatina li nimxu wara Kristu fl-ispirtu tal-faqar biex narawk wiċċ imbiċċ fis-saltna tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tad-Deuteronomju. Mosè kellem lill-poplu u qal: U issa, Iżrael, x'inhu jitlob Alla minnek, jekk mhux li tibża mill-mulej Alla tiegħek, li timxi fit-triqatu kollha, li tħobbu u li sservi lill-mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha u bruħek kollha, li tħares il-kmandamenti tal-mulej u l-liġijiet tiegħu li jien illum qiegħed nordnalek għal ġid tiegħek. Ara, tal-mulej Alla tiegħek huma s-sema u s-sema ta' smewiet u l-art u kull ma fiha. Imma lejn missirietek inġibet il-mulej u ħabbhom u għażel ninnisilhom warajhom lilkom minn fost il-popli kollha bħalma intom illum. Aħtnu mela qlubkom u la twebsux raskom aktar, għax il-mulej Alla tagħkom u Alla fuq l-allat u sit fuq is-sidien. Alla kbir, qawwi u tal-biża' li ma jħares lejn l-ċuħ u ma jħux rigali. Jagħmel il-ġustizzja mal-iltiem u mal-armla u jħobb il-barrani u jagħtih il-ħobs u l-ilbies. Ħobbu l-barrani għax intom barranin kontu fl-art tal-Eġittu. Mill-mulej Alla tiegħek għandek tibża, lilu għandek isservi, miegħu għandek torbot qalbek u bismu għandek taħlef u l-foħrija tiegħek u Alla tiegħek
li jagħmel miegħek dawk l-opri kbar u tal-biża' li rajt b'għajnejk. 77 ruħ kienu missirietek meta niżlu l-Eġittu u issa l-mulej Alla tiegħek katrek bħal kwiekeb tas-sema. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej. Faħħar l-Alla tiegħek Sion u jsaħħaħ l-istanek ta' bwiebek u jbierek ġewwa fik l-uliedek. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej u jqiegħed fis-sliem it-trufijiet ta' artek u lilek bl-aħjar qamħi xebbek u jibgħat fuq l-art il-kman tiegħu bil-ħeffa tiegħu tiġri il-kelma tiegħu. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej u jxandar kemtu lil Ġakob il-liġijiet u d-digriti tiegħu lill-Iżrael. Ma għamelek ma ebda poplu li l-ħadd ma għarraf id-digriti tiegħu. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej. Inqumu għal-kelma tal-Evanġelju. Alla seħilkom permezz tal-Evanġelju biex ikolkom sem fil-glorja ta' Ġesu Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien, meta kienu flimkien fil-Galileja, Ġesu qal lid-disċipli tiegħu: Bin il-bniedem għandu jkun moti fidejn il-bnedmin, joqtluh u fit-tielet jum. U huma sewdu qalbhom ħafna. Reġgħu daħlu Kafarnawm u resaq fuq Pitru dawk li jġibu t-taxxa għat-tempju. U għalulu li Mgħallem tagħkom ma jħallax it-taxxa. Iva qalilhom. Meta daħal id-dar, Ġesu bla ma ħallih jitkellem staqsih: Inċidillek x'mun, islaten tal-art minant min jiġbru it-taxxa jew il-ħareġ, minant is-sudditi jew minant il-barrani. Minant il-barrani wieġbu Pitru u Ġesu qallu: Mela is-sudditi meħlusa minna, iżda biex ma tkun ta' ebda skandlu għalihom, qasal wasla sal-baħar, ixħet ix-xlief u l-ewwel ħuta li talla aqbada iftħilha ħalqa u għandek issib munita tal-fidda. Ħuda minn hemm u moratija lilhom għalija u għalik. Il-kelma tal-mulej. Dan il-Vanġelu li smajna jista' jħawwadna ftit, imma jekk nippruvaw nifhmu x'irid jgħid bija dan is-silta tista' tagħmlilna ħafna ġid. Għaliex jista' jħawwadna? Għaliex kif Ġesu ħabbar li jgħid bin il-bniedem jeħtieġ għandu ibati, joqtlu u t-tielet jum iqum mill-wied. U din id-dikjarazzjoni ta' Ġesu ħawdet ukoll l-apostli għaliex kienu jaħsbu li s-saltna ta' Kristu kienet se tkun dik il-qawwa li teħlishom mid-tbatija taħt id-dominju tar-Rumani u taħt id-dominju hemm ukoll ħasbu li Ġesu se jeħlishom ukoll mid-tbatija tal-ħajja. Issa hawnhekk anke lilna ħafna drabi
id-batija ma nifhmuhiex għax tqila imma għandha sens kbir. Jekk Ġesu binalla iddikjara dan għax kien wasal fil-glorja ta' ħajtu. U l-glorja ta' ħajtu kienet li jkun ikkundannat, imsawwad għal-mewt u t-tielet jum iqum mill-ewwel. U hawnhekk għandna il-misteru glorjuż ta' Kristu. U nistgħu wkoll hemm il-misteru tal-ħajja anke tagħna. Veru li d-batija nippruvaw neħelsuha, imma id-batija minn meta nitwildu sa meta mmutu b'mewt naturali hemm dejjem il-misteru tad-batija. Però d-batija fija sens għaliex twassalna għal milja tal-ħajja. Kif id-batija tal-passjoni ta' Kristu waslet li Kristu stess għal glorja tal-qawmien u din hija r-realtà ġdida li Kristu ġeb. U allura anki aħna rridu nidħlu f'din dan il-misteru. Għalfejn ibagħat il-bniedem? Għaliex daħal id-dnub. Adam u Eva kissru il-pjan ta' Alla. Imma Alla fl-imħabba tiegħu wiegħed il-Messija li ġer fil-preżenza ta' Kristu illi ta' sens id-batija. Għaliex mid-batija ngħaddu għal ħajja tal-glorja. U din hija r-realtà. Kif imbagħad anke fil-ħajja normali hawn min irid jipprova għad kosta kollox jaħles mill-batija, ma mhux possibbli. Imma hemm ukoll kemm d-batija waslet ħafna nies lejn Alla u kemm batija speċjalment ta' ġenituri anzjani waslet l-aħwa illi wara ġlied u wara firda restqu lejn xulxin. Din hija l-misterju tal-ħajja. Mela, fl-ewwel parti tal-Vanġelu Ġesu wera minnu ibati, imut u jqum mill-ewwel. U din hija l-ħajja ta' Kristu. U billi Kristu qasam magħna l-esperjenza ta' tbatija umana, ta' ħajja umana, isemmilna l-fatt illi kellu iħallas it-taxxa. Dik li kienet jiġbru għall-amministrazzjoni tat-tempju. Ovvjament kienu wkoll jesiġu din it-taxxa anke mill-barranin. Anke fl-ewwel qari smajna illi l-poplu ta' Alla li kien barrani fard barranija, esperjenza tbatija, imma esperjenza wkoll il-ħelsien bil-qawwa ta' Alla. U allura hemmhekk Musè qal ukoll illi il-barrani għandu jkun maħbub. Anki aħna illum ma nistgħux ma nħarsux qalb ta' mħabba lejn ħafna barranin fostna illi narawhom forsi ibatu bil-mod kif jiġu trattati xi ħud minnhom mod ma tantx dinjitus. Anki hawnhekk il-mulej jistidilna li kellna sens ta' fraternità rigward dan. Però fuq din it-taxxa Ġesu qed jgħid li hu ġieb ix-xaqsam l-esperjenza umana, kondiviżjoni tal-poplu. L-apostli kienu jaħsbu li issa li Ġesu sa jkun ir-re tas-saltna jeħlishom mill-obbligu tat-taxxa u Ġesu b'mod tiegħu ngħidu miraklu, b'mod tiegħu ipprovda it-taxxa għalih u għal San Pietru biex jagħtuha lit-Tempju. U hawnhekk naraw minn naħa il-divinità ta' Kristu li jbagħti u jqum mill-imwiet. U minn naħa l-oħra il-kondiviżjoni b'responsabilità ċivili lejn il-ħajja normali soċjali ta' żmienu. U allura anki hawnhekk nistgħu nieħdu talima. Aħna bħala insara il-ħajja soċjali ċivili qegħdin ngħixuha
b'ċerta responsabilità, b'ċerta mħabba, b'ċerta dinjità, anke jekk titlobna sakrifiċċju, għax fl-aħħar mill-aħħar anki aħna konċittadini mal-oħrajn u jkollna wkoll obbligi soċjali, morali lejn l-istat, lejn il-ħajja komuni bħala nazzjon. U allura hawnhekk ukoll irridu nistaqsu, jiena bħala Nisrani qiegħed nappoġġa il-valuri kristjani qabel valuri oħra? Ħuti eżis, wara li smajna l-Mulej Ġesu ikellem dwar il-passjoni, u l-awment tiegħu, induru issa lejh bl-interċessjoni ta' Santa Chiara biex jagħtina l-qawwa bil-grazzja tiegħu aħna u nistqarru l-fidi tagħna. Għar-rajja tal-Knisja sabiex ma jiddejqu xejn jipproponu lis-soċjetà tagħna il-valuri taċ-ċaħda u tas-sakrifiċċju li tolbu. Għaċ-ċittadini biex jaqdu id-dmirijiet soċjali u politiċi tagħhom nitolbu. Għal dawk li huma imtaqla minħabba d-dejn biex isibu għajnuna u solidarjetà nitolbu. Għalina sabiex fil-waqt li nfittxu intaffu d-batija tal-oħrajn, inġeddu fina it-tama tal-għena li hemm tistennina fil-ħajja ta' dejjem nitolbu. Ninaqdu ma' ħafna nies illi permess tal-mezzi soċjali jinaqdu magħna minn kull parti tad-dinja biex nitolbu il-Madonna ta' Pini. U sa nitolbuha rib il-festa tagħha, tat-tluq tagħha fis-sema. Li l-ħajja umana għandha sens jekk tkun imdawla mill-fidi fi Kristu rebbieħ fuq il-mewt. Nitolbu. Permettuli talba bit-Taljan. Fratelli e sorelle, la sofferenza che l'uomo deve soffrire nella vita umana deve essere illuminata dallo spirito di gloria della resurrezione di Cristo, perché uniti a Lui nella gloria possiamo anche superare tutti i problemi della sofferenza che la vita umana ci presenta. Preghiamo per questo di avere la forza di vedere Cristo risorto nella nostra sofferenza. Preghiamo, nitolbu. Ir-res ukoll it-tal personali tagħna. U Alla li ma tħallilniex inġarbu aktar milli nifilħu. Għatina nitolbu u nħossu fina bla qiegħda il-qawwa tas-salib li bih ibnek fdejna il-faħru u l-għodura ħaj issa wara dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirek int mulej Alla tal-ħoljen kollu. Għax fit-tjubita jtajtna dan il-ħobs li nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jisrarina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dal-ilma u l-imbit nieħdu sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħoljen kollu. Għax fit-tjubita jtajtna dal-imbit li nofrulek frott ta' dilja u xogħol il-bniedem li minnu jisrarina ix-xorb tar-ruħ.
Itolbuti biex il-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Il-għamu lej il-qima umli li għedin natuk fit-tifkira tal-Verġi Santa Chiara u bil-qawwa tal-vitma bla teba li aħna qegħdin nofrulek f'dan is-sagrifiċċju għamel li nitħeġġu bla qiegħda quddiemek bimħabba mill-qalb u għaddisa bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom nerfu qlubna l-fuq niżukkar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira ta' sew qaddis mulej Alla tal-Eżerċiti tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dolodu u f'kull sitwazzjoni irrodurek ħaj. Għax fil-qaddisin li jikkonsagraw ruħhom għal Kristu minħabba s-saltna ta' smawiet jixraq infaħru lilek għal providenza tiegħek tal-aġel. Għax bija int terġa' sejjaħ lil-bniedem għal dusija li fija sawwartu fil-bidu u ddewqu minn issa stess id-doni li bijhom iżżejnu fit-tiġdid tad-dinja bi Kristu Sidna. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħru u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-Eżerċiti, smawiet u l-art mlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-oli ta' smawiet. Osanna fil-oli ta' smawiet. Qaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Għaddes għalhekk li tolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dam ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs, rat il-ħaj, qasam tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal karċi reġerat il-ħaj tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu l-kol għax dan huwa l-karċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem id-dem li xxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mattijetnu. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-awmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rodulek ħaj għax għoġbok tilgħana hawn quddiemek biex nagħduk. Miċċa kontani tolbu l-Ispirtu Santi għadna f'ġisewijiet li jirna nieħdu sehem il-ġisew id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taf l-imħabba flimkien mal-Papa Ljun, l-Isqof tagħna Anton, il-Ministru u l-poplu li jint ksib talik. Ftakar f'ħutna Don Luis Bezzina li joġbok issejjaħlu għal għandek minn din-dinja. Ftakar ukoll f'dak ħutna li raqdu bit-tama tal-awmien. Daħħal il-mejtin kollha quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġi Mqadsa Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, Santa Chiara u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem.
b'tama kbira inkomplu nitolbu kif jallimna Ġesu. Missierna li jinti fisma wet. Tiġi salt nagħti. Ikolli tritin kif is-sema jidavrar. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna d-dubitna bħalma nafru l-minu ħati għalina. La ddaħħalnet fi d-ġrib iżda għalizna mid-deni. Aħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba tijek il-paċi fi żmina biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tal-Ġesu Kristu sidna. Għax tijek hija saltna l-qawwa u l-glor. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-apostli tijek inħallilkom islem, natikom islem tijek. La tħares lejn id-nubet tagħna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slemu laqda li jinslik fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi li xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu dan il-kalċi li ser nitqarbu bihom ikunu jiswewna għal-ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tnaħħi d-nubet ta' dinja ħenna lin. Ħaruf talla li tnaħħi d-nubet ta' dinja ħenna lin. Ħaruf talla li tnaħħi d-nubet ta' dinja ħenna lin. Danu Ġesu li met u għam għalina. Danu li naħħi id-nubet ta' dinja. Ħejjin aħna l-mistidna għal dil-ikla tal-ħaruf. Dejt kelma waħda u il-ġisem ta' Kristu iħarisna għal ħajja ta' dejjem.
Grazzi, Signor Alla, gloria al Messier li benu l-Spiritu Santu. Nitolbu. Bl-umilta kollha mulej nitolbu rinatijek biex issa li tmajdna bil-ħobs tas-sema, bil-fers tal-festa ta' Santa Kjara, jistħoq inna naqilu il-maħfra ta' dubitna, l-għajnuna meħtieġa f'din il-ħajja fil-batija u l-grazzja tiegħek u l-glorja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Qabel nirċievu l-barka tal-aħħar ngħidu talba l-Madonna ta' Pino flimkien biex bħala nfittxu dejjem namlu u niskopru x'irid minna l-mulej biex niddikjaraw ruħna il-qaddejja tal-mulej ikun minna skont kentek. Fidi li naqdu wkoll ma' dawk li jiġu hawnhekk fis-Santuarju jitolbuna nitolbu għalihom. Flimkien irresqu t-talba tagħna lill-Omna Marija u ngħidu: Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirke inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftieħ Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina metin bi, issa fis-sija tal-Met tal-Am. Idin fil-kwindiċina tal-Madonna u ngħidu wkoll: O Marija u iżgrazzjusa, inti l-om li żjed glorjusa, inti bint, inti l-arusa tal-imqazza Trinità, mela lilek o Marija, aħna nagħtu dil-foħrija sabex miegħek inħannija ingawduk fl-eternità. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Sant. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.